Budget soċjali titlu komuni fil-gazzetti ta' tlieta l-għada l-Ministru għal-Finanzi Clyde Caruana ħabbar il-budget għas-sena d-dieħla. Fuq il-faċċata tat-Times issemmow il-miżuri ewlenin fosthom it-trasport b'xejn għal kulħadd, l-akbar pakkett ta' fondi favur l-ambjent u żieda fil-pensjonijiet. Imbagħad l-editorjal tat-Times semma kif il-budget qed jagħti għajnuna finanzjarja sabiex iżomm l-impjiegi għaddejjin wara l-isfida tal-pandemija. It-Times semma kif dan il-budget għandu diversi miżuri sabiex jerġa' iġib l-ekonomija fuq saqajja wara l-isfidi ta' dawn l-aħħar 18-il xahar kawża tal-imxija. Intqal li l-budget qed jinċentiva lin-nies sabiex jaħdmu u ħaseb kemm għan-nies ta' kull età u anke li jippremja l-bżulija. Il-Malta Today bit-titlu Labour's Social Budget semmit il-miżuri ewlenin tal-budget tas-sena d-dieħla. Din il-gazzetta irrimarkat li n-nefqa ta' dan il-budget hija ta' 7 biljun euro. L-akbar nefqa se tkun għall-ġustizzja soċjali fejn se jintefqu 1.8 biljun euro, waqt li għas-saħħa se jintefqu kważi 900 miljun euro u għall-edukazzjoni il-gvern se jkun qed jonfoq ftit iżjed minn 700 miljun euro. L-editorjal tal-Malta Today qal li l-maġġoranza tal-imsieħba soċjali jaqblu li kellu miżuri pożittivi fosthom dik li tal-linja se tkun b'xejn għal kulħadd. Il-Malta Today semma kemm miżuri li jtejbu l-kwalità tal-ħajja fosthom dawk il-ħaddiema li jaħdmu mal-kuntrattur il-ħadd u semma wkoll in-nuqqas tat-taxxa l-artisti. Il-ġurnal L-Orizzont qal li dan il-budget huwa b'saħħtu u ġust. Intqal kif dan il-budget huwa wieħed ambizzjuż li jgħin lil min jiflaħ l-inqas, jinċentiva lil biżel u jpoġġi l-ambjent bħala priorità. Il-gazzetta Malta Independent qalet kif il-budget tas-sena d-dieħla għandu bilanċ bejn l-ambjent u tkabbir fl-ekonomija. Fil-paġna ta' wara, f'din l-istess gazzetta issemmaw il-miżuri li l-aktar se joqtu lin-nies. L-editorjal tal-Independent qal ċaru tont kif il-mentalità dwar il-budget taħt gvern laburista inbidlet sew, dan hekk kif budgets ta' qabel l-elezzjoni saru xi ħaġa tal-passat ta' żmien gvern nazzjonalista. L-editur tal-Independent innota kif dan il-budget huwa wieħed realistiku u huwa wieħed kostit. Intqal kif l-ebda miżura mija waħda li żgur ma tistax issir. Intant, l-unika gazzetta b'titli u rapporti negattivi dwar il-budget kienet dik tal-Partit Nazzjonalista. In-Nazzjon qalet li l-budget jaħseb għallum biss.